Il-ħaddiema tal-entitajiet pubbliċi kollha se jgawdu mill-bidla li kienet imħabbra l-ġimgħa li għaddiet tal-ħaddiema taċ-ċivil fejn kuntratti definiti se jinbidlu għal kuntratti indefiniti. Dan se jkun ifisser li nbidlet sistema sieħa ta' reklutaġġ fis-settur pubbliku biex hekk dawk li jfittxu karriera fis-settur pubbliku ma jiġux żvantaġġati, benefiċċju kemm għall-impjegat innifsu u kemm għas-servizz li jrid jingħata. Fi stqarrija tas-Segretarju Permanenti Ewlieni intqal li l-għan tad-direttiva huwa li jkomplu jittjiebu l-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema tas-settur pubbliku meta mqabbla ma' dawk foqsma oħra. Kien spjegat li s-sitwazzjoni qabel din il-bidla fis-settur pubbliku kollu kemmu kienet li ċerti pożizzjonijiet kienu jinħarġu fuq bażi ta' kuntratt definit, ġeneralment ta' 3 snin, u dawk li jintażlu biex jokkupawhom ma setgħux jiġu impjegati b'mod indefinit qabel ir-raba' sena tal-impjieg. Permezz tad-direttiva maħruġa minn issa l quddiem pożizzjonijiet f'entitajiet tas-settur pubbliku li jinħarġu permezz ta' Jobs Plus jew b'avviż pubbliku kif ukoll pożizzjonijiet interni li ma jkunux f'livell ta' senior management u fejn m'hemmx raġuni oġġettiva se jkunu okkupati fuq bażi indefinita.